Suċċess ieħor għal kunċert I Love MTV Malta, it-tmien edizzjoni li sar l-erba' filgħaxija fuq il-Fosos tal-Furjana. Atmosfera mill-isbaħ fuq il-Fosos tal-Furjana kif eluf ta' persuni qed jattendu biħġarhom għall-edizzjoni ta' din is-sena ta' I Love MTV. Eluf ta' nies partikolarment żgħażagħ u anke barranin li jiġu Malta apposta kull sena imlew kull rokna tal-Fosos biex isegwu l-ispettaklu kbir li taw 5 artisti internazzjonali. Il-Kanadiża Kajsa bl-istil differenti tagħha ta' sfin. Il-kantanta mill-Hawaii Nicole Scherzinger, ex-membru tal-Pussycat Dolls u sieħba tas-sewwieq tal-Formula 1 Lewis Hamilton. Ir-rapper Ingliż Dizzy Rascal. L-Ispanjol Enrique Iglesias li din kienet it-tielet darba tiegħu f'pajjiżna bl-aħħar żjara għal I Love MTV f'pajjiżna għamilha 6 snin ilu fl-2008 u li matul is-serata kanta wkoll fi duett li ħadd ma kien qed jistenna ma' Nicole Scherzinger. U l-producer Olandiż u DJ numru 1 fid-dinja bħalissa Hardwell li ġab is-serata fuq il-Fosos fit-tmiema qrib nofs il-lejl. L-ispettaklu żvolġa festa ta' mużika, kant, dwal u sfin minn dawn l-artisti barranin imma wkoll briju fost l-udjenza li daħlet fl-ispirtu bħas-soltu u kantat mal-kantanti l-kanzunetti kollha li ġew interpretati. Tkellimna ma' uħud minn dawk li kienu fuq il-Fosos għal dan il-kunċert ferm mistenni u li qasmu l-esperjenza tagħhom magħna. I was looking forward to this event tonight. Yeah, I'm enjoying. Perfect. Yeah! Enrique Iglesias, I love him! I love him so much! Yeah, White Palace! Batfall ġejtu. Batfall mara. I got here after 14 hours of journey and it's fun. The best party in Malta. So good! Very fun! I'm from Sweden. I love everyone. I love Malta. I love MTV. This is fantastic, yes. We're having a great time in Malta and this is just part of it. Ma naqasx ukoll it-talent lokali bil-band lokali Funk Initiative li fetħet il-kunċert wara li rebħet il-kompetizzjoni Battle of the Bands li saret fil-ġimgħat ta' qabel il-kunċert biex intażel band Maltija biex titla' fuq il-palk fil-bidu ta' dan l-avveniment prestiġjuż. U għal darb'oħra anke fil-kunċert ta' din is-sena x-xorti reġgħet daħqet li żagħżugħa Maltija li għal darbtej konsekuttivi fis-snin li moddija il-kantant Enrique Iglesias għażilha biex titla' fuq il-palk takkumpanjah. Dan hekk kif l-istess tfajla reġa' kellha l-opportunità li anke dit-darba tiltaqa' mal-kantant kif juri dan ir-ritratt b'Enrique m'għandna magħha. Ftit sigħat qabel il-kunċert Iglesias saħaq mal-ġurnalisti li kien b'kombinazzjoni li għażel l-istess tfajla għal darbtej konsekuttivi biex titla' miegħu fuq il-palk. Iżda ammetta li xtaq li anke din is-sena jerġa' jiltaqa' ma' tfajla li qal li għandha karattru ħelu. Jidher li l-Ispanjol għata xewqtu. L-ispettaklu fuq il-Fosos li ttella mill-MTV bil-kollaborazzjoni mill-aspett lokali tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu issa se jixxandar fin-networks tal-MTV madwar id-dinja fl-ewwel ta' wissu li ġej. Mario Frendo għal Net News minn fuq il-Fosos tal-Furjana.